Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġej fostna, li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-miġġa tal-mulej iġġiffer, hekk nifhmu llum fil-qari, għax Alla jagħmel miravilli. U aħna nilqgħu dawn il-miravilli jekk b'qalb safja nisimgħu l-kelma tiegħu u nwettquha. Ejjew dan il-bidu taċ-ċelebrazzjoni narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb niedma nitolbu maħfra. Mulej, int li kont imxandar u mwiegħed fl-Antik Testament mill-profeti kollha, mulej ħnina. Kristu, inti li ġejt fostna bħala bniedem bħalna, Kristu ħnina. Mulej, int li għad tiġi biex issalva l-umanità kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Il-uditha din nofruha għar-Ruħ Nikolina u Klement Bajjada. Nitolbu. Jitla qudiemek mulej it-talpum li qegħdin nagħmlulek dolodu biex dan is-servizz tagħna jwassalna ħalli niċċelebraw b'qalb safja il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Ħajfirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajfraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħal ranċiż. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni sebħ il-Libanu jingħata lila. Il-ġmil tal-Karmel u ta' Sion. Għad jaraw is-seb tal-mulej il-ġmil ta' Alla tagħna. Għawwu li dejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda. Ejdu lil dawk qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżgħux. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex jisalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu id-dnejn it-torox. Imbagħad it-sopop jaqbes bħala żdiela u l-sien l-imbikma jinħal bil-ferħ. Iva, iġelġel l-ilma fid-deżert u l-widin fix-xari. L-art maħruqa tinbidel f'għadira u l-art nieċfa fejjun ta' ilma ġieri. Fejn qabel kienu jimteddu x-xakalli, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq isejħula it-triq il-qaddisa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ jiġġerrewx ġo fiha. Ma jkunx hemm liljun u ebda bima feroċi li ma titla' minna. Minna jgħaddu l-mifdijin, jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ, ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħu lena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Alla ġej biex isalvana. Alla ġej biex isalvana. Ħad nisma' xi jgħid Alla, il-mulej islim ixandar. Qrib jitassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Alla ġej biex isalvana. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tifrex. Alla ġej biex isalvana. Il-mulej ukoll jagħti il-ġid tiegħu u għart natat il-frott tagħha.
il-ġustizzja qudiemu timxi u sliem fuq il-passi tiegħu. Alla ġej biex isalvana. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Ara, ġej il-mulej biex ifarrak il-madmad li qed iżommna fil-jasar. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem u kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej worref tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilea u l-Lidija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġieli ġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu li jdaħħluh ġewwa u jqegħduh qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta huwa ra l-fidi tagħhom qallu: Ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittiba u l-Fariżej qabdu jaħsbu u jgħidu bejnietom u bejn ruhom: dan minnu biex jitkellem hekk? Din dgħawa. Għax min jista' jaħfar id-dnubiet ħlief Alla waħdu? Imma Ġesu għaraf ħsibijithom u għalilhom: għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-aħfef tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta li jaħfer id-dnubiet fuq l-art qal lill-miflux: qum qed ngħidlek, aqbad frixek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad frixu li fuqu kien mixħud u telaq lejn id-dar iffaħħal lil Alla. U l-koll baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lil Alla u mtlew bil-biża' u bdew jgħidu: rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Il-miġġa tal-mulej kienet mottiv ta' ferħ kbir. U anke il-tnessija dak li kienu din jistennew il-miġġa tiegħu fl-Antik Testament kienu ferħanin li qed jiġi l-mulej. U kif smajna fl-ewwel qari kemm dak il-kliem sabiħ ta' kuraġġ, ta' ferħ, mhux biss fin-natura imma iktar u iktar fil-poplu li kien qiegħed jistenna l-miġġa tal-mulej. U kellu l-kapaċità wkoll jgħid: ara kemm għamel ħwejjeġ kbar magħna. U dan kienu għadu ma rawx li l-iben Alla sar bniedem. Il-Vanġelu tal-lum spiċċa qal x'kien raw dan il-mirakolu u l-iktar il-qawwa tal-maħfra tad-dnubiet ta' Ġesu qalu: rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Mistoqsija: wara l-quddies li nisimgħu jew aħjar wara li niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien, nistgħu ngħidu ara x'miravilja Alla għamel magħna? U x'miravilja jagħmel waqt il-qudiesa? Ikellemna għax iħobbna u għax iħobbna jgħidilna l-verità u dik il-verità għandha tkun motivazzjoni ta' ferħ għaliex fejn hemm Alla u d-dawl tiegħu u l-kelma tiegħu hemm il-verità. U l-verità tenna ngħixu ħajja serena. Barra minn hekk
fl-Ewkaristija fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu, Kristu jagħtina ġismu bħala ikel tal-ħajja. U di mhix meravilja illi aħna waqt l-Ewkaristija speċjalment fit-tqarbin insiru ħaġa waħda magħhom miegħu anke jekk għal ftit sekondi. U din hija waħda mill-meravilli li Alla għadu jagħmel mertu tal-ewwel miġġa tiegħu dak li nsejħulu il-misteru tal-inkarnazzjoni, jew aħjar kif niċċelebraw fil-festi tal-Miliet, illi Alla sar bniedem bħalna u għammar fostna. Allura, aħna rridu niftakru li kull laqgħa mal-mulej kemm fil-liturġija u kemm f'kull sitwazzjoni tal-ħajja li naraw li Alla huwa preżenti anke f'momenti li ma nifhmux, f'momenti diffiċli u f'momenti anke sbieħ. Hemmhekk hemm Alla. U meta naraw l-Alla hemmhekk u niltaqgħu miegħu, allura il-qalb tagħna tintelab ferħ. U għalhekk aħna li qegħdin nistennew il-miġġa tal-mulej mhux biss fil-Miliet li ġej, imma iktar u iktar fil-miġġa tal-aħħar żminijiet. Għax imbagħad il-ħajja għandha sens jekk fl-aħħar tal-istorja tagħna niltaqgħu għal dejjem mal-mulej. U dan hu l-pjan ta' Alla u dan din hija x-xewqa ta' Kristu li aħna nkunu miegħu fl-aħħar jum biex ingawduh għal dejjem. Allura hekk fil-ħajja tagħna, fl-esperjenza tagħna tal-Knisja bħala nsara għandna nkunu verament kburin li għandna Alla kbir, kapaċi li jagħmel meravilja. U fil-meravilja waħda minnhom hija wkoll il-maħfra tad-nubiet, kif smajna fir-rakkont ta' dan il-mifluġ. Ġesu ma jfejjaqx biss fiżikament, imma prinċipalment spiritwalment. U għalhekk il-Lut u l-Fariżej skandalizzaw ruħhom għax urihom b'dak il-miraklu li hu għandu il-kapaċità, l-awtorità li jaħfer id-nubiet. U għalhekk waħda oħra mill-miravilli hija li Alla għax iħobbna jaħfrilna. U jekk aħna nesperimentaw il-maħfra ta' Alla, ma nistgħux ma nkunux ferħanin u ma nistgħux ma nimpenjawx ruħna biex ngħixu faqda miegħu ħalli ħajjitna tkun ħajja tal-ferħ, ħajja ta' serenità, ħajja ta' grazza. Ejjew inkomplu nitolbu l-mulej, ejja fostna għax għandna bżonnok, għandna bżonn l-imħabba tiegħek ħalli id-dawl tiegħek imexxina fit-triq tal-verità. Alla tagħna ġe biex jagħti saħħa lilna li aħna morda fir-ruħ u l-ġisem. Mimlijin fidi b'qawwa tiegħu nofrulu dawn it-talbiet tagħna u ngħidulu kun magħna mulej, kun. Għal dawk li nsara ħutna li għataw qalbhom il-maħfra u l-fejqan li Kristu u ibnek biss jista' jagħtihom nitolbu. Għal persuni kollha ta' rida tajba li jaħdmu favur ħuthom u li huma vittmi tal-gwerra bl-artijiet fejn hemm rifjuġati, violenzi u gwerer nitolbu. Għal dawk li jaħdmu fil-professjoni medika biex jemmnu li l-ħidma tagħhom qegħdin jikkollaboraw ma' Kristu li ġie biex ifejja il-bnedmielem sħiħ fir-ruħ u l-ġisem nitolbu. Għalina biex niddubitaw qatt li Kristu jista' jfejja lil kull bniedem u ma nagħmlux bħal Fariżej billi nikkondannaw lil xi ħadd minn ħutna minħabba d-dub nitolbu. Il-qamulej rabatna nitolbuk għal ħutna morda, speċjalment dawk li nitolbu għalihom minn dan is-santwarju, biex Alla jagħti lil kulħadd mhux dak li jrid, imma dak li Alla lest li jagħtihom għas-salvazzjoni tagħhom nitolbu.
permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo perché il nostro incontro con il Signore che viene sia per noi un motivo di gioia nella vita quotidiana, perché possiamo vivere sempre in comunione con te, Signore, e con i nostri fratelli, per vivere l'esperienza della incarnazione del tuo Figlio. Preghiamo. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. Mulej Alla tagħna, aħna nafu li Kristu ibnek jista' jsalva lil dak kollha li jħobbuk. Xerret il-ħnina tiegħek fuqna li qegħdin nistennew il-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jsiralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili jew xogħol bniedem li minnu jsiralina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollu. Il-għamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek dolodu mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li natuk bijhom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li jintatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xielet tas-sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u ġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fettilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħek niktbu fl-aħħar fid-dar il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art imbierek minn ġej fisem il-mulej Osanna fil-għoli tas-sewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru Nixħaddu bil-ferħ il-qawmi tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok tilana hawn qudiemek biex naduk. U mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar fħutna Nikolina u Klement Bajada li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li laqdu bit-tama tal-awmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqassom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kemm hija ħaġa sabiħa nemmnu li għandna Alla bħala missierna. U din il-laqgħa tagħna mal-missier tagħna iġġibilna ferħ fl-imħabba maħutna il-proxmu. Ejjew narfu verament din l-imħabba biex ngħixu dik istennija tal-miġġa tal-mulej u ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħalniex fi diġri iżda rizna nid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom iftem nagħtikom iftem tiegħek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talna. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
b'ringrazzjament ngħidu għat li darbiet. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalijom inġbarna hawnhekk ikunu ta' ġid għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li bil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar nitolbu l-Madonna ta' Pinu tħarisna u tagħmilna bnedmin li jistennew bil-ferħ il-laqa ma' Kristu. Kemm fil-ħajja sempliċi ta' kuljum, fil-liturġija, u iktar imbagħad fit-tieni miġġa tiegħu. Nitolbu wkoll għal dawk li jtolbuna nitolbu għalihom f'dan is-sandwari. U ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, immerkejn fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlabalina met inbib, issa fis-sija tal-metta. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.